din il-kitarra ta' Charles. U jien qiegħed hawnhekk ukoll lan Charles. Charles mhux sempliċement idoq il-kitarra u ffissat fuq il-mużika, imma għandu ħanut sħiħ fejn flimkien ma' missieru l-ħbib tiegħu jirrestawra minn kull tip ta' strumenti tal-korda. U aħna ġejna naraw x'jagħmlu. Dan huwa l-garax fejn Charles u missieru ilhom għal aktar minn 20 sena jagħmlu dan ix-xogħol. Għan Charles insibu waħda mill-aktar kitarri moderni u waħda mill-aktar kitarri antiki ta' Malta. Din tal-band Airport Impressions u din x'aktarx ta' xi kavallier. Sa fejna fien waħda mill-aqdem kitarri li għaw Malta, tifhem? Nispera li għaw forsi kollezzjonijiet privati jew x'imkien jew jekk xi ħadd għandu x'imkien jaqilgħu minn hemm bħal dat tip għax din hija xi ħaġa Maltija li. Minħabba li hija antika ħafna, din il-kitarra ma tindax. Imma Charles jispjegalna kif beħsibu jibni oħrajn bħala. Dan ħadna l-forma tiegħu. Dan huwa l-forma tiegħu bleżat. Inħadem nofsu nofs. U din hija li ħriġna mill-kartuna l-forma biex fuqha jiġi mgħawweġ u maħdum l-injam biex nagħmlu ieħor bħalu. Fil-garax ta' Charles niltaqgħu wkoll ma' dan il-violinċell li għandu aktar minn 100 sena. U ma' dan il-kuntrabax li għandu xi 400 sena. Dan il-kuntrabax għadu kif beda l-proċess twil tar-restaw. Da jieħu ħafna żmien, biex ma jtok snin biex jitlesta. Bħalissa kull ma qed nagħmlu qed inneħħu l-interventi ħżiena li saru lhom żmien ilu mbagħad tibda mill-bidu. Għal dan ix-xogħol, Charles u missieru qatt ma xtraw għodda. L-għodda nagħmlu aħna, ma żminijiet għax issa għadda naqas mhux ħadd. L-għodda nagħmlu aħna, preżenti dinja biċċa għodda biex tidritta neks li ma jkollhomx traswel, ma jkollhomx minn fejn tidrittom. Din il-magna tat-torn bnija missieru. U dan il-kompressur ukoll. Dan ha motur ta' spin dryer, dan ha power brake ta' traktar militar, dan ha filter ta' xi karozza antika, da ċilindru tal-gass, iktar l-handle hawnhekk siġġu tal-iskola mkissera u mbagħad tixxi l-cutout u l-regulators. Imma uħut mill-aktar kitarri għall-qalb Charles huma dawn. Charles isellef dawn il-kitarri lill-uħut mill-akbar artisti tad-dinja biex idoqqu fuqhom meta jiġu biex jagħmlu l-kunċerti f'Malta. Dan Charles ma' Claudio Baglioni, James Blunt, Lucio Dalla, Mattia Bazar, Tom Jones, mal-grupp Smokey u ma' Carlo Santana. Dik hija kitarra eżatt bħal ta' Santana bħal ma jużaw personali. Santana minn dejjem kien l-idolu tiegħi, jien hija minn jafni jaf ġifieri fissat. U rnexxi li nintaqa' miegħu u tkellimna u firma jieli u insomma li wara qasflaħ tinsu kellha suq il-mara. Thank you.